Ix-xhieda kollha li deru matul il-jum ta' tlieta iddikjaraw taħt ġurament li ma joqogħdux fil-binja tal-housing fis-Siġġiewi. Waqt seduta li saret fil-qorti l-persuni kollha xedu taħt ġurament li ma joqogħdux fil-binja tal-gvern iżda f'postijiet oħrajn fosthom bħal Qormi, il-Mosta u Marsa Skala kif ukoll Marsa l-Fornawdex. Dan seħ waqt il-proċeduri li beda propju l-Partit Nazzjonalista dwar numru ta' votanti li ġew irreġistrati fuq il-binja tal-gvern fis-Siġġiewi li għadha fi stat ta' kostruzzjoni bilan il-Partit Laburista jipprova jirbaħ il-maġġoranza fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Fil-qorti uħud bil-persuni involuti saħansitra ikkonfermaw li għadhom ma ffirmaw l-ebda ftehim dwar l-appartamenti u li għadhom ma natawx iċwievet għal dawn il-flats tal-housing. Intant aktar kmieni matul il-jum il-Labor baqa' dej bl-attakki fuq il-ġudikaturi hekk kif issa bla raġuni valida ried li l-Maġistrat Gabriella Vella tirrikuża ruħha milli tisma' ir-rikorsi dwar il-voti li ntefgħu fuq postijiet tal-housing fis-Siġġiewi. Wara li wħud minn dawn il-kawżi ġew quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella, il-Partit Laburista talab ir-rekuża tal-Maġistrat Vella. Il-Maġistrat Gabriella Vella ċaħdet milli tirrikuża ruħha u allura uħud mir-rikorsi se jinstemaw xorta qudiemha.